kien għal-ħabta ta' 3 ta' filgħodu tal-Ħadd li f'Xatt it-Tiben daħlet il-P-23 tal-Forzi Armati ta' Malta b'iktar minn 128 immigrant irregolari fuqha. Hekk kif komplit tiddomina l-kriżi tal-immigrazzjoni fil-Baħar Mediterran, f'pajjiżna assistejna għall-ewwel wasla ta' numru mdaqqas ta' migranti f'diversi xhur. Xhur li matulhom eluf kbar ta' migranti waslu l-Italja. Din il-wasla ma kienx sorpriża, anke għaliex nhar is-Sibt wara li 5 immigranti tniżlu Malta għal kura medika bl-ajruplan, il-Forzi Armati qalu li kienu qegħdin josservaw mal-25 dgħajsa. Proprju każ minnhom kien jinvolvi grupp ta' 128 immigrant li meta kienu fin-naħa t'isfel ta' Malta kienu f'diffikultà. 11 minn fost l-immigranti kienu nisa. F'dak il-ħin Malta kienet l-aktar post sigur u viċin għal dawn l-immigranti. Il-Patrol Boat tal-Forzi Armati ta' Malta, l-P-23, tat l-assistenza tagħha lil dawn l-immigranti sakemm iddaħħlu fil-bażi marittima ta' Xatt it-Tiben. Sit down, hurry up. Sit down. F'Xatt it-Tiben l-immigranti ttellaw fuq ix-xarabank tal-Korp tal-Pulizija u ttieħdu lejn il-Kwartieri Ġenerali tal-Pulizija minn fejn tibda l-proċedura biex ikunu identifikati l-pajjiżi minn fejn ġejjin l-immigranti filwaqt li nkiseb iktar tarif dwar il-każ. Intant matul il-lejl ukoll żewġ immigranti nisa ġew evakwati lejn Malta minħabba li kellhom bżonn assistenza medika u ma ddaħlu fl-airwing tal-Forzi Armati ta' Malta permezz ta' helikopter militari Taljan.